stat? Mela, għadaj għadu għandi biznes speċjali ħafna sur Mark Morales, jiena u Mark naqsmu ħafna idejat u prinċipji simili. Allora għedna li mizzewx industriji ta' għana għana għidu għek, nistaw noħorġ naqra videos ta' kwalità tajba li naħseb li ħajjajnu li għidek u l-kull minn ħajjara dan il-video bħalik. Jow għanek, grazie Mark, thank you. Zilbajtni, grazie li għidek li għacċettaj. U biex imorru minn l-ewwel għad-dunkwe. Kunem ħafna. Anyway, però id-dema li użajna hija din kif aħna nistgħu naslu għal dawk ir-riżultati ta' health and fitness kemm jista' jkun malajr. Issa ikkoreġini qed jerjer żball qari bdiet diġà tista' ma naqra xejdi għal fatt li nisma' aħna reklami ta' lose 21 kilos in 21 days u da tibda ħrejjef u ġuċati. Mhux dak it-tim li aħna ngħidu aħna. Però għandu spunti affarijiet illi meta tibda tippratikuhom u jibdew isiru drawwa ħajagħtuk l-aqwa riżultati fl-iktar qasir żmien. U jkunu affarijiet sempliċi m'għandhomx għalfejn ikunu ħafna komplikati li tagħmel diju le. Pereżempju jiena waħda mill-ħaġiet li naħlef fuqha u xi ħaġa vera sempliċi li ħafna nies ma jagħmluhiex huwa li jxorbu biżejjed ilma. Sewwa li tixrob biżejjed ilma tibda tirraġa ħafna minn problemi. Min ikun statiku, per eżempju, sewwa. U aħna magħmulin mill-ilma li hija xi ħaġa ovvjament qed tixrob ħafna ilma, ma tiġemplu li ħafna nies mhux qed inħadd ma tixrob ilma u le mixrobx. Ma tixrobx għalfejn ma nħobbux, ma tħobbx ilma. U jista' jkun imma mbagħad ikun hawn sħal ukoll li nistgħu nibdew ngħidulkom kif xi ħaġa seħħ faċli bħall-exercise, ħaġa sempliċi, sa ħaġa li l-ġisem huwa magħmul biex jiċċaqlaq sewwa rridu nagħmlu daw l-steps sempliċi. Perfett, li ħanagħmlu wkoll jiena Mark kif ma jkun hekk. Ħanidentifikaw il-problemi u ħanagħmlu s-soluzzjoni li rridu nippratikaw dan l-aspiss. Mela pereżempju, għalli semmejt inti Mark l-ilma, 70% tal-ġisem tagħna hawn mill-ilma. Fil-qasam tagħna tal-health and fitness tant importanti li nistgħu nistajjuh għal dawk il-pjanti illi aħna għandna dar illi ma saqquhom x'ajmutu. L-istess intomnik tagħna irdu nsaqqu l-muscles tagħna biex aħna nitom jagħmlu. U x'inħobb nirakkomanda bot mill-għajn, bot mill-qalb. Mela jekk jiena mhux ħana rah l-ilma, hemm ċans li ninsieħ. Tajjeb allura jiena nżomm fi xogħol fuq il-mejda, ħalli niftakar biex nixtob l-ilma. U ħandikhom il-parijiet għamlu l-istess. Issa min jgħid li jiena preferi fl-ixken żgħar, l-ixken żgħar biex niskopu għalli biex ħagġa brejjena nagħti wkoll it-tifla tiegħi nagħmlu lha reminders. Sew għamilt l-atlet reminders fuq il-mobile, fuq it-tablet tagħha, għal bidu sakemm insekk tibda tidra xi kultant li kollha bżonn naqa' reminder. Sew wkoll. Għax kif qed tgħid ma tkunx drawa, sewwa u ġest nibdew insibu naqa' kif. Xultant dawn in-nies li qed jisimgħuna naqa' push kollha bżonn tagħlaq segwis. Jiġifieri ċekta. Mela biex nisera ħanka mod dak li jkun Mark, l-ilma mhux mill-forsi jkun sempliċi stilli u sparkling water. By the way, għax hemm drawa oħra barra li sparkling water ħażin, ma naf, mir-riċerka li għamel jiena jista' jkun li inċidenti stilli għajdi tisma' għaddim ta' problema li għandek fis-snin, forsi qed jgħu l-ilma stilli li sparkling mill-bija, l-sparkling ma jħaxxin xiktar, l-sparkling ma fihx ukoll ma nafx ċuċati l-isma', l-sparkling huwa tajjeb ħafna ukoll. U ma nisewx li għemmek li tagħna l-herbitiz li hemm il-decaf coffee kant maħbub manni sewwa għax huwa toma ta' kafe mingħajr ma jġibek daqshekk shaky sewwa għal minnu ħafna kafe. Il-likwidu jiġifieri l-aktar importanti mhux li inti tixtob l-ilma pur nisem għandu tara l-lot. Fis-sar sewwa kien dullih sewwa xi xfatta da. Imma ma rridhomx jużaw li għad id-difett inti ma nagħlaq ma mussa nixrob ilma. Sewwa ma qed ikun intuż li mbiżju għal ixrob tej ġurnata sħiħa. Okej, jekk vera ma tniżlux l-ilma. Imma nibdew nippruvaw forsi nżidu xi ħaġa miegħ jew titfog li sparkling water jew issib naqa' metodi imma ovvjament imbagħad m'hemmx aħjar minn still water ukoll. Sewwa ġieli tajjeb li ma tużawx dik l-idea biex imbagħad tirriġekjaw l-ilma. Naqbel 100%. Imma tajjeb li tgħid tgħidhom dawn l-affarijiet ċaw min vera ma tkunx se nistgħu nifhmha.
options oħra. Parti mill-equation. Mela,